L-establishment tal-Partit Nazzjonalista sploda l-valur tal-bini u l-proprjetà kollha tal-partit f'Mossantiża biex tagħti serħan il-moħħ lill-partitarji nazzjonalisti. Dan fid-dawl ta' kriżi finanzjarja li baqgħet iddomina l-istrutturi tal-istess partit. Il-ġurnal kulħadd żvela kif il-Partit Nazzjonalista għamel sforz biex juri l-partitarji li minkejja li żdiedu djun il-partit għandu biżżejjed assi biex jagħmlu tajjeb għal dak li jista' jinqala'. F'Demulta Independent il-Partit Nazzjonalista għalli għandu wass li jlaħqu l-valur ta' 25 miljun euro. Iżda jirriżulta li l-binijiet li għandu l-Partit Nazzjonalista jiswew kważi 13 miljun u 900,000 euro, kważi nofs il-figura. L-establishment nazzjonalista qed jipprova jxerret mal-medja. Fl-2015 u fl-2016 il-partit tilef 4 miljuni u 100,000 euro, jew kważi kwart tal-valur tal-binijiet kollha li għandu u kellu jkun self akbar li wassal biex il-partit ma jbieħx aktar każini. Dan ħoloq konflitt dwar l-istrateġija l qudiem bi Chris Said li qed jaspira li jsir kap tal-partit kien ċar u għalli ma jaqbilx ma dak li għamlu l-President tal-Eżekuttiv Fenek, it-Teżorier Alex Perici Kalaxxone u l-kap Simon Busuttil meta biegħu il-każini u sansitra mela ċara li kien hemm konvenju ta' każin li ma ffirmax għax huma qabilx li jinbjaw il-każini li tant ikunu ħadmu għalihom l-attivisti. Ar minn dan id-disgwit intern is-sitwazzjoni finanzjarja tibqa' l-aktar prekarja. Tant li s-sena li għaddiet il-Partit Nazzjonalista għamel telf ta' 1.6 miljun euro u fl-2015 it-telf tal-partit kien laħħaq 2 miljuni u nofs euro.